Matul is-sena li għaddiet l-ekonomija Maltija kibret b'6.6%. Stimi provizorji tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru illi fl-2017 il-prodott domestiku gross laħaq kważi 11,111 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' kważi 917 miljun euro meta mqabbel mal-2016. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal illi f'termini nominali l-ekonomija kibret b'9%, illi f'termini reali żieda kienet ta' 6.6%. Iċ-ċifri juru illi Malta reġistrat l-ogħla tkabbir ekonomiku fiż-żona euro matul is-sena li għaddiet. Fil-fatt, ir-rata ta' tkabbir f'pajjiżna kienet aktar mid-doppju tar-rata fiż-żona euro u tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Bis-saħħa ta' dan it-tkabbir ekonomiku, id-dejn ta' pajjiżna matul is-sena li għaddiet mistenni jonqos taħt il-55% tal-prodott domestiku gross. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-riżultat u attribwixxi għar-riformi li wettqet Malta fl-aħħar snin. Bi pjaċir kbir tara tkabbir ekonomiku b'saħħtu darbtejn u anke 3 darbiet mal-medja Ewropea. Il-Euro gbar, 28, jom kalla t-kompara ruħek mal-Eurogroup. Għalek t-najd darbtejn jom kalla 3 darbiet. Hija xi ħaġa li Malta għandha biex tiftaħar. Malta għamlet efforts, għamlet riformi gbar, itiħarru riżultat, in-nisu qed igawdu, il-faqar qed jonqos, u allura bi pjaċir nħabbru da tkabbir għall-aħħar kwart tas-sena. B'191 miljun euro, il-konsum privat baqa l-akbar kontributur għat tkabbir matul is-sena li għaddiet. Dan ikompli jirrifletti wirja dinamika fuq is-suq tax-xogħol, illi waslet ukoll għall-anqas rata ta' qatt matul is-sena li għaddiet b'rata ta' 4%. Il-Professur Scicluna qal li dawn ir-riżultati huma frotti l-bżulija u l-għaqal tal-Gvern u l-poplu Malti u saħaq fuq il-ħtieġa li l-Gvern ikompli jieħu d-deċiżjonijiet. Bżulija u għaqal li wieħed jieħu deċiżjonijiet bħalma dejjem jgħid il-Prim Ministru ma joqgħodx iħallihom għall-għada, hemm bżonn tieħu deċiżjoni ħuda. Iva tista' kultant tagħmel xi żball, imma l-importanti toħodha. U l-oħra hija l-għaqal, illi inti tonfoq kemm tonfoq ma tonfoqx iżjed milli jiflaħ il-pajjiż. It-tkabbir ekonomiku kien reġistrat kważi fl-oqsma kollha tal-ekonomija Maltija, fosthom il-manifattura li żdiedet b'9% u s-settur tas-servizzi.